Id-dinja tagħna tħares minn fuq tara weħda imdawra bil-baħħ. Imma dan il-baħħ jaf ikun pont. Pont bejn l-abitanti ta' din il-pjaneta, il-bniedem u Alla. Id-dinja minn dejjem kienet misteru għall-istudjużi tal-ġeoloġija. Id-dinja tagħna taf tagħmel ħafna inqas minn 1% tal-materjal kollu fis-sistema solari tagħna. Din id-dinja għandha storja ta' il-fuq minn 4.5 biljun sena. Fija issib ġabra ta' fdalijiet u teżori li inġemaw tul l-istorja ġeoloġika tagħha. Iżda l-ikbar teżor li tiġbor fija din il-pjaneta huwa teżor ħaj, il-bniedem. Dan it-teżor ħaj minn dejjem attira lejh il-persuna ta' Alla li għalih huwa għamel u jagħmel minn kollox. Din l-imħabba tmur lura għall-ewwel żminijiet tal-bniedem madwar 200,000 sena ilu b'referenza miktuba iswed fuq l-abjad fil-kelma tiegħu stess. U Alla qal: ħalli nagħmlu l-bniedem fuq xbietna u fuq suritna u ħajkollhom ħakma fuq il-ħut tal-baħar, fuq it-tjur tal-ajru u fuq il-bejjem u fuq l-art kollha u fuq kull ħlieqa li titkaxkar fuq l-art. Hekk Alla ħalaq il-bniedem fuq ix-xbija tiegħu, fuq ix-xbija ta' Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom, u Alla berikhom. Iżda l-pass tal-akbar aġeb sar propju fl-art ta' Iżrael, għax meta waslet il-milja ta' żmien, Alla bat lill-ibnu imwielet minn mara imwielet taħt il-liġi. Madwar 2000 sena ilu fil-port ta' tramuntana tal-art ta' Iżrael fl-għadira ta' Ġenessaret, jew kif inhi magħruf aħjar bħala il-Baħar tal-Galilea, kibret kultura rikka taħt it-tmexxija tal-Griegi u r-Rumani. Dan il-poplu magħmul minn nies ta' żelu kbir bena l-pedamenti tal-irħula ta' Gadara, Ippo, Tiberja u Kafarnaum. Irħula tipikament tas-sajjieda u b'kummerċ kbir tas-sajd u tal-ħut. Fl-inħawi ta' dan il-baħar qalb numru kbir ta' sajjieda terraq għal 3 snin mastru daxxa minn Nazaret, raħal li huwa 30 kilometru l-bogħod mill-Baħar tal-Galilea. Kafarnaum, raħal kwiet b'numri ta' opri tal-baħar jitbandlu ħelu fuq l-ilma kalm tal-għadira. Il-ħajja ta' kuljum tan-nies Galilej iddur fuq ġurnata biżla fuq dawn l-opri, jaħdmu u jippreparaw ruħhom għal staġun tas-sajd u ħud differenti. Iżda waqt li s-sajjieda jkunu għaddejjin bil-ħidma tagħhom, dan il-mastru daxxa daħal jistaqsi u jaħdem magħhom. Ix-xogħol ma kienx wieħed ħafif għax wara lejl sħiħ ma taqbad xejn, ftit li xejn wieħed ikollu aptit jerġa' joħroġ biex jitfa' xbieki fil-baħar, imma bħal donnu xi ħaġa mbuttathom li jerġgħu joħorġu u jerġgħu jippruvaw. Kien f'dan il-baħar li ħareġ il-kmand minn fuq minn Nażarenu, ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin.